Il-viżjoni tagħna l-Malta hija li jista jkollna żvilupp sostenibbli fejn l-ambjent ma jispiċċax il-vittma tal-progress, fejn ma jkollnix ekonomija bbażata biss bit-tkabbir tal-popolazzjoni, biċ-cheap labor li qed jgħolli rasu u fejn mhux kulħadd jista' jkollu saqaf fuq rasu. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Garanzija meta kien intervistat mill-preżentatur u ġurnalist Xavier Balzan waqt intervista parti mill-attivitajiet tal-indipendenza. Garanzija qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun il-bastun tas-sewwa u kontra l-korruzzjoni. Huwa qal li għalhekk mar il-qorti u fetaħ kawża biex din tiddikjara null il-kuntratt mal-Vitis u biex it-tliet sptarijiet li ngħataw bix-xejn jingħataw lura lin-nies. Għalhekk ukoll se jerġa' jmur il-Qorti Kostituzzjonali biex ir-rapport ta' Igrent ma jibqax magħluq fil-kexxun. Azzjoni mhux kliem, wara azzjoni irridu nuru illi l-Partit Nazzjonalista it-tiftix tas-sewwa huwa fil-fundament tiegħu, fin-natura tiegħu. Għandu dritt il-poplu jkun jaf dak li jafu il-Ministru Konrad Mizzi, il-Ministru Xikluna u l-Ministru Cardona. Kif jafuh daw? Daw jafuh. Daw suppost ma kellhomx aċċess għalih, imma ħankunu nafu għax fl-14 Ottubru għandna l-kawża quddiem il-qrati tagħna u ħantellawhom jixhdu biex quddiem il-poplu Malti u quddiem Alla ikollhom jgħidu l-verità. Garanzija qal li llejla stess l-Oppożizzjoni kitbet liċ-Chairman tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi biex dan il-Kumitat jinvestiga minnu fih żewġ rapporti li ġew irrappurtati fil-medja u li jikkonċernaw qoti ta' flus sabiex jintemm qabel il-waqt kuntratt ta' impjieg ta' uffiċjali tal-MFSA. Dan meta wieħed mill-gvernaturi tal-MFSA Joe Brinkat stess iddeskriva dan il-ħlas bħala rejat u abbuż mill-użu ta' fondi pubbliċi. Dak kien wieħed mid-deputy leaders tal-Labor, illi mhux wara ġurnata, illi mhux tkellem għax da biex tmur il-qorti biex tagħmel protest ġudizzjarju dak ikun ifisser illi għattilhom darba, għattilhom darbtejn, ġbittilhom l-attenzjoni 3 darbiet, injorawh. Ma tawx kasu u kellu jmur il-qorti biex jiddefendi l-interess tagħna. Żvela dak li kienet isiru l-Partit Nazzjonalista mhux sa joqgħod bi kwietu sakemm inkunu nafu l-verità. Garanzija qal li l-Partit Nazzjonalista mhuwiex Garanzija biss, iżda huwa firxa kbira ta' nies li jilħqu l-aspirazzjonijiet tan-nies. Il-Partit Nazzjonalista jinteressah mill-ġid komuni u jinteressah mill-aspirazzjonijiet u l-ħiliet ta' kulħadd. Aħna rridu nkunu partit, aħna rridu nkunu verament istituzzjoni pratikament li tikkonvinċi n-nies Maltin u Għawċin illi jivvotaw lill-Partit Nazzjonalista x'jemnu li l-Partit Nazzjonalista jista' jtejjeb il-ħajja tagħhom, il-familji tagħhom u l-pajjiż. Għalfejn għandek tkun nazzjonalist biex tivvota lill-Partit Nazzjonalista. Għalfejn għandek tkun laburist li ma tistax tivvota lill-Partit Nazzjonalista. Għalfejn m'għandekx tkun Malti, Għawċi illi fil-pajjiż tara min qed itik l-aqwa proposti illi kapaċi itejbu l-pajjiżna. Garanzija qal li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ġab lejn pajjiżna industriji ġodda u innovattivi. Iżda l-Gvern Laburista jaħseb li biex tkun pro-business trid tkun taf lil xi ħadd jew lil xi Ministru. Huwa qal li hu l-irwol tal-Gvern li jara li l-ġid li jinħoloq jasal għand kulħadd, iżda taħt il-Labor qegħdin jakkwistaw biss dawk li huma qrib ta' Kastilja. Għalhekk sa mill-Oppożizzjoni, il-Partit Nazzjonalista se jkun qed juri li huwa gvern alternattiv li jista' jkabbar l-ekonomija u jattira investimenti ġodda. Il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ikun gvern tal-business nadif u l-ġid jitqassam u jasal għand kulħadd fis-soċjetà.